għas-seba' sessjoni tal-programm Eid l-Istorja Tell Me a Story. Matul din is-sessjoni se naħdmu fuq ir-riċiklaġġ ta' storja, jiġifieri se nbiddlu xi ħaġa fl-istorja dan sabiex iħejjina għal ħolqien ta' l-istejjer. Sas-sessjoni ta' qabel konna qegħdin nirrakkuntaw fi kliemna storja li smajna sabiex b'hekk nitħarġu flir-rakkuntar ta' storja. Illum se nbiddlu xi ħaġa fl-istorja sabiex b'hekk naraw il-binja tal-istorja kif tinbidel u nirrakkuntawha b'dan it-tibdil. Dan se jwassalna biex il-qudiem noħolqu l-istejjer minn moħħna b'iktar konfidenza. Kienu r-rakkont mela darba waħda kien hemm raġel li kellu 3 uliet Ġorġa il-kbira, Rita l-fustanija u Kristina iż-żgħira. Huma kienu jgħixu flimkien ġo dwejra ftar fir-raħal u kienu jeqelgħu il-ħobża ta' kuljum billi jbigħu it-tin li kienu jkabbru fl-għalqa tagħhom. Il-missier kien mobbi biż-żmien u wara xi żmien waqaf qiegħ ta' sodda. Għodwa minnhom il-missier sejjaħ lit-3 uliedu madwar is-sodda tiegħu u qalilhom uliedi daqt mura mtalla weduni li ma tiġġieldux u li dejjem iġibu ruħkom ta' qaħwa weduni. U dik il-lejla ix-xieħ ħalla din id-dinja. Mill-għada filgħodu it-3 xebbiet bdew ifendu għal rashom u ma kienu jaqsmu bejniethom il-faċendi t-trobbija tal-annimali kif ukoll it-tkabbir tal-ħaxix u l-frott. Kienu beżlin daqs in-naħal. Kull filgħodu kienu jqumu mas-serdu biex imorru jbigħu it-tin. Ġorġa l-kbira kienet tmur l-ewwel sas-suq, kienet tinżel sa ġo l-għalqa timla l-bixkilla bit-tin sa xfar u tagħti servetta u terħilha lejn il-pjazza. Waqt li kienet miexja kienet tħobb tkantan din it-tawwieġ tal-irsien. Toni tagħna tani tina talli tajtu tuta tajba talli tajtu tuta tajba toni tagħna tani tina. Qalbu minnhom hekk kif se tikser għal ġol pjazza tisma' hemm x'għandek fil-qoffa. Daret tħares fuq spallejja u tara 3 ġuventur jilagħqu x-xemx fuq setaħ ta' dar. Bejna u bejn ruħha qalet dawn m'għandhomx jagħmlu jaqgħu jagħtu fastidju lix-xemx għaddejja. U qaltilhom bla ħenżor u xi tridu jkolli offaqrun għandi. Il-ġuventur ħarsu lejn xulxin infaqgħu jitku u qalula offaqrun qatt offaqrun issib qatt. Ġorġina ma reġgħetx tagħthom widen u issoktat fi triqitha. Kif daħlet fil-pjazza għax kienet taf li lajta nofs il-beħ fetħet ħanġra daqsiex u għajtet iqfu għal ftit ħin ixtru tin ħelu bnin ejjew. In-nies inġabru biex ikunu minn ta' quddiem li jixtru it-tin.
għax it-tin ta' 3 xebbiet kien magħruf mar-raħal kollu li kien bnin in-nies nġabru u jordnaw it-tin u Ġorġina kburija kixfet is-servetta u telqet tibki u tixer lura lejn id-dar għax fil-bixkilla ma kellix tin iżda kellha il-brun. Tassew affarijiet tad-dinja l-oħra. In-nies ġabu għajnejhom wara widnejhom għax qatt ma basru li fil-bixkilla kien se jkun hemm il-qrun flok it-tin. Wara Ġorġina, Rita kienet terħiela lejn ir-raħal biex tbieħ it-tin. Kienet tinżel sa ġol għalqa taqta' bixkilla tin tagħti b'servetta u terħiela pass pass lejn il-pjazza tar-raħal fejn kien jarma s-suq. Waqt li miexja kienet tħobb tkanta din it-tawiċ tal-irsien. Toni tagħna tani tina talli tajtu tuta tajba talli tajtu tuta tajba toni tagħna tani tina beknar hekk kif se tikser għal ġol pjazza tar-raħal tisma' hemm x'għandek fil-qoffa Idaret ħares u tara 3 ġuventura għalajn ix-xemx. Bejna u berruħa qalet x'inhu m'għandhomx jagħmlu naħseb u qaltilhom x'impurtakom intom jaqgħu m'għandkomx tagħmlu xi tridu jkolli qoffa żibel għandi ħalluni. U s-soktat fit-triqita l-ġuventur ħarsu lejn xulxin, infexxu jidħku u għajtu qoffa żibel qoffa żibel issib Rita waslet fil-pjazza u għax kienet taf li l-għajt ta' nofs il-beħ fetħet ħanġra daqsiex u għajtet Iqfu mal-tin, ejjew ixtru tin, ħelu bnin, ejjew! U n-nies inġabru biex ikunu minn ta' quddiem li jixtru t-tin ħelwa manna. Rita kburija kixfet is-servetta u ġabet għajnejja wara widnejja għax fil-bixkilla ma kienx hemm tin iżda żibel jinten daqs is-seba' pesti. Riedet l-art titlaħħa għalhekk telqet tiġri tikbi u tixer lura lejn id-dar. In-nies tar-raħal beqgħu imbelħa. Tassew kienu qegħdin jiġru affarijiet tad-dinja l-oħra dalgħodu fil-pjazza. Kristina żgħira kienet ukoll tagħti daqqatit fil-beħ tat-tin wara li kienet lesti sema fil-faċendi hi wkoll kienet terħiela lejn is-suq biex tbieħ it-tin. Hi kienet tinżel fl-għalqa tagħhom taqta' bixkilla tin u tagħti servetta u terħiela pass pass lejn il-pjazza tar-raħal. Hi miexja kienet tħobb tkanta it-tawiċ tal-irsien. Toni tagħna tani tina talli tajtu tuta tajba talli tajtu tuta tajba toni tagħna tani tina. U dik l-għodwa kif se tikser għal ġol pjazza tar-raħal tisma' hemm x'għandek fil-qoffa kienu 3 ilħnan ta' 3 subien jixxemxu fuq setaħ ta' dar. Hi waqfet u bil-ħlewwa kollha qaltilhom tin inslu ħanoffrilkom tnejn. Il-ġuventur ma setgħux jemmnu lil widnejhom
l-ewwel bdew itellew u jniżlu jekk jinżlux jieklu mit-tin li kienet qed toffrilhom ix-xebba, iżda waqgħetilhom żaqhom għalhekk niżlu qal fuq il-bankina u għenu ruħhom mit-tin ta' ġol bixkilla. Huma bdew jieklu tina wara l-oħra, tin ħelu ma ngħidux bħal hekk u l-meraq tiegħu iċċarċar magħgeddhom hekk. Tassew li t-tin niżlilhom qasel wara li kielu l-ġuventur faħru t-tin u rringrazzjaw lil Kristina ta' kemm kienet qalba tajba magħhom. Kristina erħitilha lejn il-pjazza tar-raħal biex tbieħ it-tin li kienet tfadlilha fil-bixkilla. Iżda s-subien qabel ma telqet tawha tlet rigali, il-kbir qalilha ħu din id-dbalja. Ifrisha fuq il-mejda u kull ikel u xorb li tixtieq qalbek tagħtihulek. Il-ġovn il-fustani qalilha ħu dan il-violin. Kull meta u kull ħadd jisfen jrid jew ma jridx. Filwaqt li l-ġuvni iż-żgħir qalilha ħu dan il-bastun użah meta jkollok bżonn lil xi ħadd jaqbes għalik. Għajdlu bastun għamel dak li għandek tagħmel u biex jieqaf għajdlu saqqaf. Kristina ringrazzjathom u telqet lura id-dar bil-bixkilla mobbija bit-tlet rigali li kienu dbalja, violin u bastun. Hekk kif rifset fuq l-għadba ta' dwejra tagħhom semet u rat lil-ħuta jibku u jafolqu. X'waħda din waqajna firsin in-nies. X'waħda din temmen it-tin isir run, x'waħda din affarijiet dinja oħra. Għaret tiblani u jien ukoll waqajt wiċċi l-art. It-tin sar li sibel jinten daqs is-seba' pesti. X'kull waħda, x'waħda din dak kollu minħabba li intqajt ma' dawk l-imniel ta' tlet subien kollu ħtija tagħhom. Kristina semet lil-ħuta jirrakkuntawla x'kien ġralhom. U wara qaltilhom ħuti ejja nieklu. Ħut qalula x'se nieklu laqqas qlajna għaxja ta' lejla, x'inti tħawwat il-lejla. Kristina ma tatthomx widen firxet id-dbalja li kienet qalet mingħand it-tlet ġuventur u qaltilha Għażiża d-dbalja jekk jogħġbok nixtieq niekol brodu tat-tiġieġa, timpana u wara torta tal-lews u imbuljuta. U dak kollu li ordnat Kristina der fuq id-dbalja mifruxa fuq il-mejda tal-ikel. Georgina u Rita ġabu għajnejhom wara widnejhom. Tassew li s-sarvetta kienet imsaħħra. Tatik kull ikel u xorb li tornala. Huma ma qagħdux lura tafux għax bdew jordnaw l-ikel u x-xorb li xtaqu jieklu u jixorbu. Dik il-lejla kielu wikla id-doqqa l-iskotti
li kell niżlilhom għasel u mhux huma biss tafux mqar il-kelb u l-qattus kielu bil-qalb. Wara li kell Kristina qalet lil-ħuta tridx nisfnu ħanamlu ftit brio. U tal-bniet berqula qalula x'inti tħawwat il-lejla nisfnu, mela aħna nafu nisfnu, ħallina trid twaqqana ċajt u bilkemm niflaħ nimxi għandi żaqqiset ixpakka b'dan li kellu x-xorb kollu li kielt. Kristina qabdet il-violin, poġġiet taħt għeddumma u bdiet iddoqqu u mal-ewwel noti hu tal-bniet mingħajr ma riedu qamu minn fuq is-siġġu u bdew iduru mal-kamra daqs l-aqwa ballerini. Il-kelb u l-qattus għolew fuq saqajhom ta' wara u bdew jisfnu, jimbħu u inewħu. Saħansitra il-kanarin taġol dan Janni u jisfen u s-srieda u t-tġieġ għamu mir-raqda tagħhom u bdew jisfnu, jidnu u jqaqgħu. U kif Kristina ħarġet fuq il-bankina ta' darhom iddoqq il-violin kull min għadda, kull min kien għaddej fit-triq tagħhom beda jisfen. Taraw l-Wenzu Rosi jisfnu u fajru il-bastun fl-arja, anki Kalanċ il-bidwi ġej lura mill-għalqa. Il-ħmar tiegħu beda jola fuq saqajh ta' wara bil-karrettuna b'kollox u l-kappilla libes is-suttana sewda kien qisu żugraga sewda. U kull min kien ġo daru ħareġ mingħajr ma ried u beda jisfen jikanta u Janni f'nofs tat-triq. Tassew kien hemm briju kbir fit-triq. X'ħin waqfet iddoqq il-violin kulħadd dar ma' Kristina beda joħdilha idejja jirringrazzja tal-briju li ħolqot dik il-lejla u wieħeġġuha biex jerġgħu jagħmlu għax tassew ħadu gost. It-tlet ċabbiet daħlu lura lejn id-dar sabiex jorqdu kmieni għax l-għada filgħodu kellhom qumu ma serdu biex jaħdmu id-dar u fl-għalqa. Qabel ma daħlu jorqdu, Kristina rrakkuntatilhom kif qalet id-dvalja u l-violin mingħand tliet ġuventur li staqsew x'kellha fil-qoffa. Huma kienu tawa il-dvalja u il-violin għax kienet offritilhom it-tin u kien tassew għoġobhom. Kristina ma semmitx il-bastun. U tal-bniet ġietom ftit ejra għax ħasbu li kieku kienu edukati u ma ħatfux li tliet ġuventur huma setgħu qalew it-tliet rigali li qalet oħthom Kristina. U għalhekk ħallew lil oħthom tidħol torqod u x'ħin għajna marret biha bdew jiftehmu minn taħt l-irsiem kif kienu se joħdu għomla biex iżommuhom għalihom infushom. Huma daħlu nkiss fil-kamra ta' Kristina u qabdu il-violin u s-servetta li kienet ħalliet
fuq il-komodina tagħha. L-għada filgħodu Kristina sebħet ħerqana biex tħejji kolazzjon u taqsma maħuta il-bniet. Il-vjolin u s-servetta ma kinux għadhom fuq il-komodina fejn kienet ħallithom il-lejla ta' qabel. Għalhekk sejħet lil-ħuta George, Rit, intom ma li jista' jkun ħadtu id-dvaljan u l-vjolin? U ħuta qalula aħna x'nambuhom dawk, fittex ħi għax min ifittex isib. U Kristina weġbithom imma ħadd ma jneħħili minn moħħi li ma ħallejtx il-vjolin u id-dvalja fuq il-komodina. Isma' ħejja jiena ħallejtkom tużawhom tan biex naqsmuhom bejnietna. Imma issa żejjed kollu żejjed dan. U ħuta qalula inti x'inti tħarref? Mela aħna għandna bżonnhom. Fittex. Kristina indunat li il-vjolin u s-servetta kienu weqgħu fil-bir ta' skieken u tassew li kellha bżonn min jaqbeż għalija għalhekk marret ħdejn il-gradenza, fetħet l-aħħar kexxu u minn taħt il-logħżor u l-kutri ħarġet il-bastun. Hi ħarġet bih fil-kamra tal-ikel, poġġitu fuq il-mejda tal-ikel u qaltlu bastun għamel dak li għandek tagħmel. U l-bastun minn mindut fuq il-mejda waqaf fl-arja u beda jdur mal-kamra. Jdur bla ma jolqot l-ebda bażun jew inkwadru. Jdur jola sa ma laħaq mas-saqaf u beda jdur sakemm Ajma! Waqfu dal-bastun! U Kristina qalet saqqaf u ma dan il-kliem il-bastun waqa' mal-art qisu qatt ma kien iċċaqlaq. Georgina u Rita taw lura il-vjolin u d-dvalja li oħthom Kristina. Huma bdew jaqsmu bejniethom ix-xogħol tad-dar u r-rigali. Tassew bdew iġibu ruħhom bħal aħwa. Kif kien għalilhom missierhom qabel ma miet għax tassew li l-parir tiegħu li jġibu ruħhom bħal aħwa kien jiswa mitlu depp. Minn dakinhar il-qudiem it-tlet xabbiet għexu ħenjin tul għomorhom kollu. U dik kienet il-ħrafa Maltija, is-siġra tat-tin magħrufa wkoll bħala it-tlet xabbiet. Nispera li għoġbitkom u ħadtu it-tagħlima tal-ħrafa. Wara r-rakkont ta' storja nixtieq nisma' l-apprezzament tagħkom sabiex b'hekk ikolkom ċans tirriflettu dwar l-istorja u l-irrakkuntar tagħha ħalli la tirrakkuntawha intom tirrakkuntawha aħjar minni. Mela nixtieqkom taħsbu dwar il-mument fl-istorja l-aktar li laqatkom u għaliex. Kif ukoll xogħġobkom bil-mod ta' kif irrakkuntajt l-istorja, jiġifieri il-lingwa li użajt, l-espressjonijiet tal-wiċċ, iċ-ċaqliq tal-ġisem u l-mod kif użajt leħni. Tajjeb kif ukoll li kieku kellek tirrakkonta l-istorja int, kieku xi tbiddel jew xi żżid fl-irrakkuntar tagħha, jiġifieri l-istorja. Kif beħsiebek tirrakkunta, x'se tbiddel fil-lingwa, f'leħnek, fl-espressjonijiet tal-wiċċ u fiċ-ċaqliq ta' ġismek.
biex l-istorja tkun iktar ħajja u interessanti. Matul din l-attività se nirċiklaw l-istorja li għadni kif irrakkuntajtilkom. Se nurikom kif namlu it-tibdil fl-istorja. Issa it-tibdil jista' jkun żgħir u li ma jġibx miegħu iktar tibdil, dak li jissejjaħ simple substitution, kif ukoll tibdil jista' ikun kbir u jġib miegħu iktar tibdil, dak li jissejjaħ complex substitution. Għar-riċiklaġġ tal-istorja se nuża l-metodoloġija tal-storytelling schools. Għal riċiklaġġ ta' storja għandna bżonn żewġ għodda sewja li ħdimna bihom fis-sessjonijiet ta' qabel. Għandna bżonn il-mappa tal-istorja fejn għandna l-ġrajiet ewlenin tal-istorja impenġijin wara xulxin mill-bidu sa tmiem tal-istorja, kif ukoll in-nisġa tal-istorja, dik il-gradilja ta' disa kaxxi li bijan narfu l-binjan tal-istorja. Tajjeb, mela se naqsam magħkom il-mappa tal-istorja. Mela kif tafu hawnhekk għandna tliet xabbiet ħdejn missierhom li qiegħed imut. Hawnhekk għandna il-tuħ ta' tin minn ġossi ġara sabiex jiġu mibjuwan fuq is-suq. Għandna tliet ġuventura saqsu lil Georgina x'għandha fil-bixkilla u jitweġibhom run. U povra Georgina ġratilha waħda fuq is-suq għax it-tin tagħha sarla run. Bat għandna lil Rita l-Fustanija li tistħi fuq is-suq għax wara li kienet żorra ma' tliet ġuventur, it-tin ta' ġol bixkilla tagħha sar żibel. Imbagħad għandna lil Kristina iż-żgħira li offrit it-tin li tliet ġuventur u ma tawa tliet rigali, id-dvalja, il-vjolin u il-bastun. Wara għandna l-ikla kbira li kielu tliet xabbiet u l-kelb u l-qattus bis-saħħa ta' dvalja li qalet Kristina. Wara għandna il-briju fit-triq xejn Kristina daqqet il-vjolin li qalet. Imbagħad għandna lil Georgina u Rita jisirqu il-vjolin u id-dvalja fuq il-komodina ta' Kristina. Wara għandna il-bastun jaqbes għal Kristina u għalhekk ħuta Georgina u Rita tawa lura il-vjolin u id-dvalja. U fl-aħħar għandna tliet xabbiet jgħixu ħenjin tul omorhom kollu skont kif għalilhom missierhom qabel ma miet. Tajjeb, u dik hija il-mappa. Mela se nagħmel tibdil żgħir fl-istorja, tibdil ma joħloqx tibdil ieħor fl-istorja. Pereżempju nista' nbiddel il-frott li tliet xabbiet ikabru u jbijaw fuq is-suq. Ħanaħseb dwar il-frott li jistgħu ikabru u jbijaw, ħanaħseb fit-tliet frottiet. Mela jista' jkollna il-lumi, jista' jkollna ir-rummiena, kif ukoll jista' jkollna l-arinċ. Mela, dawn it-tliet frottiet jikbru f'Malta. Issa jien se nagħżel il-rummin għax jogħġobni ir-rummin. Iż-żewġ frottiet oħra nista' nużhom. Se nirrakkonta l-istorja bl-għażla tiegħi bir-rummin.
Mena darba waħda kien hemm 3 xabbiet li mitilhom missierhom wara li miet bdew ikabru u bijaw ir-rummien. Għodwa minnhom Georgina kienet sejra tbieħ ir-rummien fuq is-suq xejn waqfu 3 ġuventur u ma staqsewa x'kella bixkilla u weġbithom li kella il-qrun flok ir-rummien. U hekk kella fil-bixkilla xejn kixfet is-servetta. Oħta ta' warajja Rita fit-triqita lejn is-suq waqfuha 3 ġuventur u ma staqsewa x'kella fil-bixkilla u weġbithom li kella iż-żibel flok ir-rummien u tgħid kemm stħat fuq is-suq xejn fil-bixkilla tagħha kella iż-żibel flok ir-rummien. Tajjeb, oħtom iż-żgħira offriet ir-rummien li 3 ġuventur u dawn tawa 3 rigali. Tajjeb, bis-servetta 3 xabbiet kielu ikla kbira bil-vjolin 3 xabbiet ħolqu l-briju fit-triq. Georgina u Rita serqu il-vjolin u id-valjan lil Kristina il-bastun qabes għal Kristina u minn dakinhar il-qudiem 3 xabbiet bdew jiftehmu bħal aħwa u komplew itkabbiru l-beħ tar-rummien. Qegħdin taraw mena it-tibdil tal-frotta ma ħoloqx tibdil kbir fl-istorja. Tajjeb, l-istorja baqgħet l-istess. Tibdil ieħor żgħir li nistgħu nagħmlu u li inbidlu it-3 xabbiet nistgħu nbidluhom fi 3 ġuventur il-kbir Xandru, Gianni il-Fustani u Pawlu iż-żgħir. Kif ukoll nistgħu nbidlu ir-rigali li elew 3 xabbiet u dawn ikollhom jista' jkollhom seħer differenti mis-seħer li issemma fl-istorja oriġinali. Tajjeb, u kif qegħdin taraw il-bidla żgħira ma ġabietx tibdil ieħor fl-istorja għax il-binja tal-istorja baqgħet l-istess. U qegħdin taraw kif jiena naħseb nirraġuna il-ħsibijiet tiegħi u fl-aħħar nażel. Mela tajjeb, mela jiena ħsibt fit-3 frottiet li jistgħu ikunu imkabbra u mibjuwa mit-3 xabbiet flok tin. Tajjeb, qatt naraf li ma frotta se nażel minn dawk li ħsibt għażilt ir-rummien għax jogħġobni ir-rummien u għalhekk bl-għażla li għażilt għamilt it-tibdil fl-istorja u rrakkontajta bit-tibdil li għamilt. Qegħdin taraw mena naħseb f'idejat ġodda nirrifletti dwar l-idejat li ħloqt u fl-aħħar nażel l-idea. Skont il-metodoloġija tal-Storytelling Schools tissejjaħ Generate, Reflect and Select. Bħala għallima fil-klassi l-għallima tista' tieħu l-idejat minant l-istudenti tiktibhom fuq karta tapprezza l-idejat li tawa billi tgħidilhom għaliex għoġbu dak l-idejat u fl-aħħar tagħżel idea waħda tgħidilhom li l-idejat l-oħra huma tajbin u jistgħu jintużaw mill-istudenti imma għażlet idea waħda biex tagħti eżempju lill-klassi. Tajjeb,
Issa se ngħaddu għal complex substitution fejn il-bidla li nagħmlu toħloq bidliet kbar fl-istorja. Per eżempju, nistgħu inbidlu il-post fejn isseħ l-istorja. Darba se nagħmel il-bidla fl-istorja billi nuża il-niġġa tal-istorja. Ħanurikom kif nista' nuża din l-għodda wkoll għal riċiklaġġ ta' l-istejjer. Tajb, mela bħala bidla li ġib tibdil ieħor fl-istorja nista' inbiddel il-post fejn isseħ l-istorja. Mela l-istorja tagħna seħħet ġon raħal fejn hemm ftar fir-raħal fejn hemm dwejra u ħafna u għalqa bis-siġar ta' tin. Għandna 3 xabbiet li ma beqgħux jiftehmu jġibu ruhom bħala ħwa wara l-mewt ta' missierhom għax bdew jgħiru għal xulxin u ma jaqsmux l-affarijiet bejniethom. L-ewwel sfida tagħhom kien meta t-tin sarilhom ronu u wara t-tin tagħhom sarilhom żibel. L-għajnuna tagħhom, l-għajnuna li għenitom jarfu li ma kienx qegħdin ġibu ruhom bħala aħwa kienu 3 regali, dvalja, dvalja, violin u bastun li kienu taw 3 ġuventur l-xabba żgħira Kristina. Jep, b'dawn 3 regali kielu ikla tajba, għamlu l-briju fit-triq u l-bastun u d-deb lil-Georgina u lil-Rita. Fl-aħħar 3 xabbiet bdew jarfu ikunu edukati ma' xulxin, jaqsmu l-affarijiet bejnietom, japprezzaw lil xulxin u għalhekk ħadu it-tagħlim tiswa mitlu deb li laqda u l-ftejjim huma sewja ħafna. Tajjeb, mela ħanbiddel il-post fejn isseħ l-istorja taħt il-baħar. Tista' isseħ fid-deżert. Jep, jew inkella tista' isseħ fl-ispazju fuq xi pjaneta. Tajjeb, mela ħloqt 3 idejat ta' fejn tista' isseħ l-istorja. Il-bidla fil-post fejn isseħ l-istorja se ġib iktar tibdil fl-istorja. Mill-3 għażliet li ħloqt taħt il-baħar, fid-deżert u fl-ispazju se nażel taħt il-baħar għax jogħġobni dak l-ambjent. Iż-żewġ idejat oħra huma interessanti u jistgħu jintużaw. Tajjeb, mela la għażiet li l-istorja tiegħi se sseħħ taħt il-baħar bħala karattri mhux se jkolli bnedmin iżda ħajkolli ħlejjaq tal-baħar. Mela ħanaħseb fit-3 ħlejjaq tal-baħar, jista' jkolli ħut żgħir, jista' jkolli il-klieb il-baħar. Jep, kif ukoll jista' jkolli il-qarnit. Dawn it-3 ħlejjaq jgħixu taħt il-baħar. Mela jekk nużhom l-istorja tiegħi ħadd tagħmel sens. Se nagħżel il-qarnit għax naf iktar dwar il-qarnit.
u se nivvinta li il-qarnit ikabbar l-isponos mal-blat ta' il-bahar. U dawn l-isponos mibewon fuq is-suq biex jikluhom ħlajjaq tal-bahar l-oħra. Tajjeb, il-problema ta' dawn it-tlet qarnit hija l-istess meta miet missierhom ma baqgħux jiftehmu bejniethom, bdew jitlewmu u ma jaqblux flimkien. Għodwa waħda, l-qarnita l-kbira fit-triqita lejn is-suq biex killa mimlija sponos, isejħula tlet qarnit li kienu ġon dajsan marqan. Ija weġbitom li flok sponos kella l-run fil-bixkilla u hekk kif waslet fis-suq u bdiet tajat biex tbeħ l-sponos fil-bixkilla tagħha ma kienx hemm sponos iżda kien hemm run u tgħidx kemm stħat. Tajjeb, issa il-qarnita l-fustanija ġrala l-istess xin wieġbet bleħen żgħar lill-qarnit għax qaltilhom li fil-bixkilla tagħha ma kellix sponos iżda kellha żibel jinten daqs is-seba' pesti. Jeb, il-qarnita żgħira kelmet bil-ħlewwa li tlet qarnit u offritilhom li jiklu mill-sponos li kellha fil-bixkilla u tal-li ġabet ruħha b'dak il-mod it-tlet qarnit taw tlet rigali lill-qarnita iż-żgħira. Taw kaxxa tat-teżor, taw tambur, kif ukoll bastun. Marret lura id-dar il-qarnita iż-żgħira qasmet ir-rigal maħuta ix-xabbiet u xtraw ħafna ikel u investew fit-tkabbir tal-isponos. Għamlu ħafna briju taħt il-bahar bid-daq tat-tambur, tgħidx kemm ħadu gost il-ħlejjaq ta' taħt il-bahar, jisfnu u ikantaw. U bil-bastun li widdeb l-qarnita l-kbira u l-qarnita l-fustanija għax minn dakinhar il-qoddim it-tlet qarnit bdew jgħixu ħenjin tul għamrhom kollu fejn bdew jaqsmu bejniethom kull ħaġa li kellhom, bdew jiftehmu bejniethom u kienu maqudin tul ħajjithom kollha. Tajjeb, mela qegħdin taraw kif il-bidla fil-post fejn isseħħ l-istorja ġabet magħha iktar tibdil fl-istorja għax l-istorja sseħħ taħt il-baħar, il-bnedmin kellhom isiru ħlejjaq tal-baħar, floktin kienu qegħdin ikabbru l-isponos, elew il-qarnita żgħira qalet tlet rigali differenti. Tajjeb, li permezz tagħhom għexu ħenjin tul għomorhom kollu. Stajt bħala għalliema nitlob lill-istudenti jagħtuni l-idejat ta' x'sar mill-sponos tal-ewwel qarnita. Jien ħallejthom isiru rum bħalma ġara fl-istorja oriġinali. Dawn jistgħu jinbidlu wkoll l-istess għall-isponos tal-qarnita l-fustanija.
Setaw ma nbidlux fi żibel skart kif ġara fl-istorja oriġinali, imma stajt tlabt l-istudenti biex jagħtuni 3 idejat għat nara kif x'tibdil se jġib kull ħaġa u fl-aħħar nażel ħaġa waħda. L-istess seta ġara għal rigali, setaw kienu differenti mill-li ħsibt jiena. Dan kollu dejjem nitlob lill-istudenti biex jagħtuni l-idejat, napprezza kull ideja għaliex hija interessanti u kif se toħloq tibdil fl-istorja, imbagħad fl-aħħar nuża ideja waħda billi nagħti raġuni u l-oħrajn inħallihom biex l-istudenti jistgħu jużawhom għall-istorja tagħhom. Tibdil kbir li jġib iktar tibdil fl-istorja jista' jseħħ meta jkun hemm tibdil fil-karattru. Nibqgħu fraħal. Tajjeb. Bħala l-karattri jista' jkolli ħut fadira, jista' jkolli għasafar fis-siġar, kif ukoll jista' jkolli dinożawri. Dawn it-tlet idejat ta' karattri differenti minn bnedmin se jġibu magħhom tibdil kbir fl-istorja. Għax hekk qed nitkellem fuq ħut ġo għadira, l-istorja tiegħi ħasseħ fl-ilma ħelu. Jekk qed il-karattri tiegħi ħajsiru għasafar, mela l-istorja ħasseħ bejn l-ajru u l-art. U jekk se nsemmi d-dinożawri, l-istorja tiegħi ħasseħ fuq l-art ma ħasseħ fi żmien il-preistorja. Tlet idejat huma interessanti u joħolqu tibdil kbir fl-istorja ta' min jipprovhom. Jiena se nagħżel dinożawri għax nixtieq nara t-tibdil li se jiġri fl-istorja, ħankun iktar kreattiva. Tistgħu tużaw għasafar, ħut u xi ħlejja oħra li se tużaw minflok 3 xabbiet fl-istorja oriġinali. Tajjeb, mela f'dan ir-raħal għandi 3 dinożawri li ma bdewx jiftehmu wara li miet missierhom. Tajjeb, dawn id-dinożawri kienu ikabru s-siġar u jbewhom fuq is-suq. Darba minnhom id-dinożawru l-kbir tkellem bil-goff ma' 3 dinożawri oħra kurjużi li staqsew x'kieniet iġor f'ħalqu u f'idejh. U għalilhom li flok siġar kellu run. Jep, u f'ħalqu u f'idejh flok siġar spiċċa bil-run. Jep, il-dinożawru il-fustani wieġeb mozzor li 3 dinożawri kurjużi li waqfuh biex jistaqsuh x'kieniet iġor f'ħalqu u fidu. U għalilhom li kellu l-iskart. U povru dinożawru f'ħalqu u f'idejh spiċċa bl-iskart flok is-siġar biex ibihom fuq is-suq. Il-dinożawru iż-żgħir kien ħelu u offran is-siġar tiegħu li 3 dinożawri kurjużi. U dawn tal-li ġabruħu magħhom dak il-mod ta' 3 regali fannaf tawħ bastun, tawħ biċċan għadman mlaħman. Jep, kif ukoll tawħ
tambur. طيب معمول من الجلود tal-annimali. طيب il-dinosauru iż-żgħira qasam l-għadma l-kbira imlaħma ma' ħutu għamlu festa fil-foresta bid-daqq tat-tambur u il-bastun widdeb lil-ħutu li bdew jgħidu għalih. Tajjeb, u bis-saħħa tagħhom dawn it-tlet rigali, it-tlet dinożawri ħadu tagħlima għax ftakru fi kliem missierhom qabel ma miet u ma bdew jirrispettaw lil xulxin u jaqsmu kollox bejniethom bħal aħwa. Tajjeb, u għalhekk ħadu t-tagħlima li l-għaqda u l-ftehim huma importanti. Mela qegħdin taraw kif it-tibdil jenna nibdew nkunu kreattivi għax il-binja tal-istorja ħatibqa' hemmhekk imma il-kontenut tagħha ħajinbidel ftit jew ħafna. U għalhekk l-istudenti jieħdu gost jirrakkontaw l-istorja fi kliemhom bit-tibdil li xtaqu li jagħmlu. U huma talmu kif joħolqu l-idejat, jirriflettu dwarhom u fl-aħħar jażlu idea waħda biex jaħdmu fuqha. Ir-riċiklaġġ ta' l-istejjer isir b'mod iggwidat fejn l-għalliema tagħmel turija lill-istudenti tal-klassi u matulu titlobhom xi għajnuna biex jagħtuha xi ideat jirriflettu dwar l-għażla ta' ideat u fl-aħħar jażlu idea biex bija ibidlu ir-rakkont. U permezz ta' riċiklaġġ tal-istejjer b'mod iggwidat l-istudenti jkunu mħarġa biex jirriċiklaw l-istejjer għal rashom bi ftit għajnuna mill-għalliema. Wara li l-istudenti joħolqu t-tibdil fuq il-mappa tal-istorja jew inkella il-niġġa tal-istorja, huwa siewi li jqasmu l-istorja pass pass għax dan se jservi biex jirrakkuntaw l-istorja mibdula fi kliemhom b'mod mexxej. Jiġifieri jagħmlu ċaqliq u jgħidu xi kliem u frażijiet għal ġrajiet ewlenin tal-istorja li jbidlu. Wara l-stepping, jiġifieri tqassim pass pass tal-istorja ikun imiss l-aħħar pass jiġifieri l-irrakkuntar tal-istorja riċiklata. Biex b'hekk bl-apprezzament ta' semmija l-istudent li jbiddel l-istorja jara l-istorja kemm kienet interessanti, ċara u tagħmel sens u l-istejjer li se joħloq il-qudiem dejjem jagħmilhom aħjar. U dejjem huwa siewi li r-rakkont jiġi rrakkuntat bil-fom qabel ma jiġi miktub. Għax l-esperjenza tal-rakkuntar iservi għall-istudenti biex il-ħsieb tagħhom jiffurmaw jgħiduh u kif ukoll jaraw l-effett tiegħu fuq is-semmija. U la jiġu biex jikdbu l-istorja tagħhom dan jagħmluh b'mod mexxej għax il-ħsieb tagħhom qiegħed diġà hemm u raw l-effett tiegħu fuq is-semmija. Tajjeb mela ħudu gost irriċiklaw l-istejjer. L-ewwel ibdew b'tibdil żgħir u mbagħad mexxu għal tibdil kbir li joħloq tibdil ieħor fl-istorja waqt li jżommu l-istess binja tal-istorja. Fir-riċiklaġġ tal-istejjer il-binja tal-istorja tibqa' il-binja tal-istorja oriġinali
دايم تبقى hemmhekk il-mili, il-kontenut tagħha li jinbidel fid-dettalji bħala post jew inkella karattri.